Bitmim, il-ġimgħa illi għaddiet il-Repubblika li hija organizzazzjoni NGO illi kienet fl-aħbarijiet għal diversi jiem issa funzjoni waħda l-ħidma tagħha hija dik illi hija moviment illi ġej mis-soċjetà ċivili illi għandu ilan illi jippromovi l-aspetti tal-ġustizzja. U l-fdin il-ġimgħa apparti mill-ġustizzja ħaddu xejra oħra aktar mod formali format ta' dokument li hija l-proposta dwar dak li għandhom ikunu kif huma preżentati is-sisien ta' dik li qed tiġi preżentata bħala Malta ġdida u Repubblika ġdida. Numru ta' punti, numru ta' elementi li qegħdin jiġu ippreżentati fosthom il-ħajja pubblika u kif għandha tkun igwitata u mibnija minn prinċipji etiċi dwar il-ħtieġa ta' l-iżviluppi fil-loqsma kostituzzjonali u anka il-aspetti oħrajn dwar ekonomija, il-ambjent, soċjetà li tkun aktar inklusiva u ġustizzja ugwali u libertajiet garantiti. Fuq din it-tema prinċipali, ġustizzja ugwali libertajiet garantiti, nixtieq li nagħmel l-ewwel mistoqsija tiegħi lill-mistieden li għandi llum fl-ewwel parti ta' dan il-programm. Sur Manuel Delija, li wieħed mill-persuni li waqaf din dan il-movement Repubblika, kif ukoll anka attivist li ħaddan dawn l-istess prinċipji. Insellimilek Manuel, nawgurak il-kumplement ta' wara sar it-tajjeb. Hello? Għed nitilfek xikurantik forsi si pozizjonja, mela għedkellimna dwar il-punti, il-kapitli, il-temi li għed jiġi promos f'dan il-program li ġi prezentat, per weħda il-punti principali li għed jissemma għu punt seba dak ta' ġustizzja ugwali u għalhekk ikunem il-libertajiet garantiti. L-ewwel nett, x'wassal għall-formazzjoni għall-ħsieb wara dan il-dokument. Hemmhekk konna qegħdin f'kollegament ma' Sur Manuel Delija mill-Moviment Repubblika kif konna qed nispjegaw dan il-dokument li ġi imniedi fit-tmiem din il-ġimgħa huwa formata manifest biex ngħidu hekk ta' dan il-grupp li huwa ippreżentat bħala gwida dwar kif għandha tkun formulata il-Repubblika dik li tiżjaq bħala Repubblika ġdida illi għandha wkoll tissawwar madwara il-Repubblika Maltija. Kif għedna hemm qatt ta' kapitli, hemm qatt ta' punti fosthom dwar il-ħajja pubblika u li għandha tkun mibnija u gwidata minn prinċipji etiċi għandek l-aspetti tal-iżviluppi strutturali u dawk kostituzzjonali, kif ukoll formazzjoni għal ċittadinanza parteċipattiva u responsabbli, ekonomija li tkun ġdida u onesta u sostenibbli, l-aspett ta' ambjent, soċjetà inklusiva u ġustizzja ugwali u libertajiet garantiti. Mufum l-għanna Manuel fuq il-linja, insellimlek mġdijt Manuel. Insellimlek mġdijt. Dan il-manifest u manifest ta' gwida illi ġi prezentat fit-tmiem din il-ġimgħa. Frott ta' xiex, kif wasal il-xogħol il sar biex ġi prezentat dan il-manifest? Repubblika meta twaqfet senilu identifikat naturalment is-saltna tad-dritt il-promozzjoni tal-libertajiet personali bħala oġġettivi fundamentali tagħha. Però bħal mal-bniedem ma jgħix biss bil-ħobb, il-bniedem ma jgħix biss bil-liġi laqgħa. U anki fl-istatut li waqafna sena ilu, identifikajna il-promozzjoni ta' ekonomija sostenibbli li għalha jkollu aċċess kulħadd u ta' ambjent li għalija li jkun sostenibli li għalija kollu aċċess kulħadd bħala parti mill-aspirazzjonijiet li ridna indirizzaw. Meta għaddejna minn din il-kampanja fl-aħħar sena, u speċjalment fl-aħħar xahrejn ta' din is-sena, fejn il-kuntest kien it-tiftix għall-ġustizzja u għall-verità fil-każ ta' Defni Caruana Galizja. Però meta titkellem fuq l-aċċ għall-ġustizzja, l-inġustizzji u l-spiża tal-korruzzjoni tirriżulta f'ħafna aspetti differenti tal-ħajja. Jiġifieri u ċar u dak huwa l-ewwel kapitlu
li għanna nipretendu minn ikun fil-ħajja pubblika, fil-politika, li jiex ħajja eżemplari, li ħalla 16 tiegħu f'Malta, li ma jaċċettax rigali li korrompu u li jkun nadif l-opera tiegħu. Però nipretendu dan ukoll, per eżempju, fis-settur kummerċjali. Hija realtà u issa din hija realtà li d-dinja tħares lejna u mhux tibqa' sostenibbli għal ħafna żmien. Li parti kbira mill-ekonomija tagħna tiddependi minn essenzjalment sibi piraterija. Jiġifieri mhux pereżempju servizzi finanzjarji kollha huma pirata, ma ċertament hemm element qawwi fejn min jopera f'dawn is-setturi ma jimxix b'sens ta' etika li jsegwi boxla morali, allura jsir Londri, post tal-ħasil tal-flus. Dan rajnih pereżempju fil-każ ta' Pilatus Bank, fil-każ ta' Sata Bank, illi dawn huma każijiet li nqabdu allura sofrejna konsekwenzi. Però għandna ħafna fl-ekonomija tagħna li mhux jaħdmu b'responsabilità u b'sens etiku. Jekk naraw pereżempju s-settur tal-lob, hemmhekk ukoll, naturalment hemm min jagħmel kontestazzjoni etika fuq l-idea koll ta' dik l-industrija. Ma anki jekk tittollera u tajt li hemm elementi li ma perfettament trasparenti u ġustifikati, però żguri permettejna li fis-settur tal-lob il-mafji taljani mill-inqas użaw il-Malta bħala l-post jaħdu l-mod tagħhom. Issa allura rridu naħsbu kif nibdew to reinvent, kif nerġgħu nibdew naħsbu kif nistgħu nibnu ekonomija għal 10-15-il sena oħra illi tieħu post l-elementi li m'għadhom sostenibbli fl-ekonomija tagħna. U għalfejn rridu nagħmluh dan? Rridu nagħmluh mhux biss għax irridu koxjenza safja għalkemm dik hija importanti, imma rridu nagħmluh huwa għax xi darba ħa naħtu maħajt. Xi darba musta nkunu nistgħu naffordjaw, nibqgħu noperaw fil-komunità internazzjonali jekk inżommu reputazzjoni li issa kkumulajna bħala gżira tal-pirati. Allora qed nitkellmu fuq ristruttura ekonomiku li rridu naħsbu fih, però qed nitkellmu fuq affarijiet oħrajn ukoll. Aħna preokkupati per eżempju ħafna fl-imġiba ta' elettorat li huwa kkundizzjonat minn żewġ affarijiet. Waħda Malta m'għandniex kultura ta' edukazzjoni ċivika, ta' sens ta' responsabilità lil komunità, ta' altruizmu. Allora fl-imġiba tagħna, anki fl-imġiba politika tagħna bħala ċittadini, fil-mod kif nivvotaw, fil-mod kif ninnegozjaw il-vot tagħna biex nieħdu l-pjaċir, fil-mod kif nagħtlu kandidat fuq ieħor mhux skont il-bażi tal-kapaċitajiet tagħhom li għamlu l-ġib il-komunità, imma skont il-bażi ta' dak sa jirranġali biex inġib il-permess li mhux suppost inġib. Jew dak sa jdaħħal lid-difel mal-gvern li fej m'għandux mhux kwalifikat biex jidħol. Dan huwa wkoll sintomu ta' nuqqas ta' kultura ċivika u ta' nuqqas ta' sens etiku ta' appartenenza komunità. U allura il-manifestana jitkellem ħafna fuq il-bżonn li niżviluppaw ideat illi fl-edukazzjoni, fil-formazzjoni tul il-ħajja indaħlu sens ta' komunità u ta' lealtà li ħadd ieħor qabel l-interessi personali. Nitkellmu wkoll pereżempju fuq il-mod kif il-landscape ta' xandir f'Malta itali li hawnhekk il-fake news sar istituzzjonalizzat. Il-parti l-kbira tan-nies jgħod jgħinu l-informazzjoni tagħhom mit-televiżjoni u għandhom mit-televizzjoni tliet sorti illi għandhom il-verżjoni u l-idea tagħhom ta' x'inhi l-verità, u allura għandna veritajiet kontradittorji. Għandna l-verità tal-One, il-verità tan-Net u l-verità tat-TVM. Huma kontradittorji fuq il-fatti, u allura aħna ngħixu bħala pajjiż, bħala nies naħsbu li wieħed jista' jagħżel il-verità li toġbu mhux il-verità li hi verità. Il-verità mhux optional, il-verità mhux fejn toġbok. U dan jirrifletti ruħu wkoll fl-imġiba tagħna ta' votanti, fl-imġiba tagħna ta' ċittadini u anki fl-imġiba tagħna fuq fix-xogħol u fl-industrija u fin-negozju. Il-konsegwenzi u mbagħad inħossuhom u qed imbagħthuhom. Jiġifieri b'ħafna mill-ġid maħluq mill-kriminalità u mill-korruzzjoni qed jiġi riċiklat u qed jiġi moħbi fis-siment, f'bini u fiż-żvilupp minn ajr razan illi qed jaqred li baqa' mill-fibra kulturali
u ekoloġika u ambientali ta' Malta, u allura qed jaqred qed biex aħna naħbu il-quick money li qed nagħmlu minn ekonomija fuq l-isteroids li għandna bħalissa, qed nikkonvertuha fi proġetti ta' ċiment illi qasaħna ċerti illi fil-fatt hemm bżonnhom. Qed nibnu ħoloq ta' appartamenti li jishom qegħdin hemm biex jibqgħu vojta. U naturalment li neħu mit-gawdija ambientali tal-pajjiż, dak mhux se jeżda jiġi lura qatt. U li allura is-sens ġenerali li nixtiequ għax il-ġustizzja mhix biss li toħroġun fil-qorti, għalkemm hemm ħafna naturalment fil-proposti tagħna li jinsaw dawk il-problemi u dawk huma problemi li ilna nitkellmu fuqhom sena. Imma l-ġustizzja hija wkoll illi din il-komunità, dan il-pajjiż, jaħseb l-ewwel fil-ġenerazzjonijiet li qed iridu jiġu. Iktar mill-li fina, jiġifieri jekk ħanibnu ekonomija, titkun ekonomija li taħdem sinjuri iktar minna, in-nies ta' warajna. Mhijiex problema ta' Malta biss, imma għall-ewwel darba qed nikkonfrontaw realtà. Illi bl-artifiċjalità qed nippruvaw niċħdu, li aktar x'aħna se nkunu l-ewwel ġenerazzjoni f'70 sena li ħanħallu lil uliedna f'qar minna. Ma jinħas dan għaliex jekk taħseb fil-lum biss. Jekk taħseb fl-ekonomija on steroid illi għandna, taħseb li kollox miġi fuq rubini. Imma dak huwa meta int mhux qed tara in-nuqqas ta' sostenibilità fl-attivitajiet tagħna. Manuel, il-punti li qed jiġu preżentati f'dan il-manifest kif qed tanka inti qed iwessaw il-parametri illi fihom kienet qed tkun vuċi Repubblika. Tara din ukoll il-possibilità ta' evoluzzjoni għal pjattaforma usa għal rwol ta' soċjetà ċivili f'Malta illum fejn għandek element ta' frammentazzjoni, però vuċi illi qed tasal u qed tkun ukoll qiegħda titwassal b'ċertu insistenza f'numru ta' aspetti jekk twassalx għal bidliet wieħed irid jiċċekkja kemm allura flaqda tkun is-saħħa f'dan il-kuntest. Ara, l-aspirazzjoni tagħna hija l-soċjetà ċivili tagħti kontributi kbar. Demokrazija mhijiex eżerċitata biss meta tiġi l-elezzjoni għal dawk il-ġiex minuti li tkun fil-post tal-vot. Dak huwa aspett importanti ħafna mid-demokrazija. Imma demokrazija hija wkoll libertà tal-istampa. Demokrazija wkoll hija id-dritt tal-għażla għal sorsi edukattivi possibbli. Hija żgur aspirazzjoni tagħna li s-soċjetà ċivili li hija parti essenzjali mid-demokrazija illi kienet għawta, ġifieri aħna ma nix ngħid li Repubblika vvintat is-soċjetà ċivili, però żgur illi rnexxielna nagħmlu mobilizzazzjoni li ftit kellha preċedenti bħala f'Malta fil-xarej illi l-aħħar xarej tal-2019 ħarġu fit-toroq f'kampanja konsistenti u dejjiema aktar nies għal kampanja li kienet ilha fil-verità dejja sentejn. Illi ma kienitx imbexxija bl-inizjattiva ta' partit politiku f'Malta. Ma naħseb li dan din l-opportunità m'għandix tintilef, din hija opportunità biex inħarsu lejn aspetti oħra tal-ħajja u bħala soċjetà ċivili mingħajr ma nfittxu dak li huwa b'mod ħażin u b'mod żbaljat kultant perceived bħala premju. Mingħajr ma nfittxu autorità pubblica, mingħajr ma nfittxu pożizzjonijiet pubbliċi. Nagħtu kontributu nfittxu li nippersuadu lil partiti politiċi u lil komunità dwar dak li qed nistennew minnha. Però importanti ngħid xi ħaġa oħra wkoll li fil-verità hemm bżonn li jsir dan għaliex il-partiti politiċi qed ifallu milli jagħtu leadership, milli jagħtu u jesprimu u jelaboraw viżjoni ta' fejn iridu morru. Il-bieraħ jiena kont ħafna diżappuntat bl-ewwel diskors li għamel il-Prim Ministru l-ġdid. Li għamel diskors ta' żewġ minuti u nofs fejn kulħadd stenna li jgħid fejn qed jara li hu l-pajjiż biex ibiddel dak li dejjaq tant nies u li poġġa tant nies fi dwejja u dubju fl-aħħar xarej tas-sena li għaddiet anke l-President ta' Malta għal li Malta jixra ilha ħafna ħjar. Imma minn flok indirizza dan iktar ħares lura tkellem fuq ir-riżultati elettorali ta' Ġunju ta' sentejn ilu. Il-partiti politiċi jidher li huma iktar ikkonċentrati
fil-sopravvivenza tagħhom u fil-mod kif jipproteġu il-territorju tal-awtorità tal-poter li għandhom milli jispellu l-aspirazzjonijiet ta' fejn għandu jmur il-pajjiż mhux biss billi naraw kemm se nżidu nagħmlu flus u kemm se nibnu appartamenti, imma kif se ngħixu ħajja ġusta, inklusiva, fejn l-ifqar ma jkunux tant il-bogħod milli huma llum minn dawk li huma l-iktar sinjuri u fejn nipproteġu u nikkonservaw lill-pajjiżna għall-ġenerazzjonijiet li jiġu għaw wara li aħna nkunu tlaqna. Fl-ħarnet tal-partiti konna nagħmlu aħna dan. Fl-ħarnet x'inhu il-passi li jmiss wara dan il-movement wara dan il-pubblikazzjoni ta' dan id-dokument, dan huwa għall-operazzjoni huwa ppreżentat huwa ser ikun parti mill-diskussjoni li qed ikun hawn li qed jingħad li ser ikun hawn anke fil-dawl tal-tibdil fil-Kostituzzjoni. Ara, il-manifest ġie adottat mill-membri ta' Repubblika tal-Lumra Pubblika għandha sa' qabel nhar is-Sibt. Kellna jisu 600 membru firma, tista' s-sibt kellna 10% growth għax daħlu 60 oħra. U qed nistiednu lil kull min jixtieq jagħti kontribut biex jissieħed. Il-manifest jista' jgħal l-aġenda tagħna bħala organizzazzjoni, jista' li qed nagħmlu qed naqbdu kull wieħed minn dawk il-kapitli, qed ninvolvu naħdmu mal-membri tagħna biex niżviluppaw programmi ta' inizjattivi ferm iktar dettaljati biex inkunu nistgħu nippreżentawhom. Membri tal-komunità x'dan mhux biss il-gvern jista' jieħu inizjattivi biex itejjeb l-inklużjoni soċjali u biex jikkonserva l-ambjent, aspettattivi li għandna għall-ekonomija illi timxi fuq boxla etika u li tkun sostenibbli. Żgur irid ikun dialogu li rridu nagħmlu mal-imsieħba soċjali, mal-unions, ma' minħaddem. Dan huwa dialogu li rridu nagħmlu x'mhux ta' nistennew bħalma xarrin ilu f'dar f'Novembru u Diċembru nies ħarġu fit-toroq jipprotestaw mingħajr ma stennew partit politiku jtijom direzzjoni. L-istess ħadd kompli Repubblika mingħajr ma tistenna direzzjoni taħat, tieħu l-inizjattiva biex tippromovi din il-viżjoni tagħha għal Repubblika ġdida. Manuel, nirringrazzjak u nawgurhalek il-kumplament ta' wara nofsinhar it-tajjeb. Grazzi.